Raġel ta' 42 sena mill-mosta li sawat l-eks maratijaw b'kejbil tal-elettriku waqt li binom ta' 7 snin kienet jara kollox inata sentenza sospiża. Isem il-raġel ma' jistaxi xandar fuq ordni tal-orti sa' biex tiġi protetta l-identita tal-vitma u tal-minuri. L-ġident seħ fi frar ta' senten ilu meta raġel sawat l-marab kejbil u plakka tant l-kawzala ġriħi fuċċa f'dara zaqqa u draja fil qorti tqal fil kopja kienu għaddejin minn proċeduri ta' separazzjoni. Il-mara ċaħdet dak li akkuza il-raġel. Iġifiri li jja kienet relazzjoni ma' raġel iħor. Raġel ġi kundannat għal disa xur prġinorija sospizi għal sentejn, U għagġi ordnatu koll li ħallas 525 euro f spess tal-qorti fil waqt li daħlet fis seħ ordni ta' protezzjoni favur il-vitmi. Raġel ta' 28 sena minn naxxar li kawza ġrieħi u għeddet li jispara l eks siħba li u koll om bintom fjum San Valentinu. Inata sentenza sospiza. U li l-akkużi miġjuba kontriħ u ddim l-orti preseduta minn magistrat Monika Vella fostom li kawza u li insulenta. U għammetta u koll li kawza ġrieħi u ddim bintom li kisser il-paċi publika u li kisser l-ordni ta' protezzjoni fil-konfront ta' siħba F fil -raġal li fil-qorti, raġel Jim Wissi li jista jispiċa l-ħabs waqal qal li jishtiq kun jafbis kif jista jara l-bintu. U għagġi kundanata l-sentej priġunarija sospizi għal-erba snin. Barra minnek ħarġetur d protezzjoni fil-konfront tal-vitma.